Il-President Emeritu Edi Fenekadami għala 85 sena. Karriera politika ta' aktar minn 50 sena u ħalla marka kbira bil-bidliet storiċi li baqgħu jinħassu sal-lum. F'kummenti lil Net News huwa jesprimi t-tama tiegħu li dak li jagħmel għal pajjiżna kien ġust u li bekk qiegħda d-dover tiegħu. Jiena ngħid kulħadd fid-dinja tittamel id-dover tiegħek. Dover tiegħek ma tafx ikun sakemm tiġi l-okkażjoni u tipprova tagħmel mill-aħjar li tista'. Jiena nittama li f'ħajti għamilt l-aħjar li nista'. U għadda dawn il-kummenti waqt żjara li għamilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u fil-preżenza ta' Uliedu, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami u l-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara Michael Fenekadami. Edi Fenekadami serva bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, Prim Ministru u President ta' Malta u daħal fil-politika fl-1961 meta sar President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ġewwa Birkirkara u wara serva bħala membru tal-Kumitat Eżekuttiv. Aktar tard sar Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit u fl-1969 kien elett fil-Parlament fejn baqa' jkun elett f'kull elezzjoni sal-2003. F'kummenti lil Net News, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jiftakar b'nostalġija żmien meta f'Birkirkara kien jisma' d-diskorsi ta' Edi Fenekadami meta kien kap tal-Oppożizzjoni. Emozjonat, għaxina ġad id-dar, mux ġad il-kamra propja, fl-ewwel waħda, 30 sena ilu konna għadna, peress li jemmen Birkirkara tfal, konna neġu għawek wara d-dar Teddy, unur li tkun wara d-dar Teddy tistenna biex tara xem bżon li jisir u kull darba li kien jgħidilna Edi konna morru. Fenekadami rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1987 u fit-12 ta' Mejju sar Prim Ministru fejn baqa' jisservi f'din il-kariga sal-1996. Reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali u sar Prim Ministru mill-ġdid fl-1998 fejn baqa' jisservi sal-2004. Dak iż-żmien il-mod kif għexna l-politika meta kien jitkellem Edi Fenekadami aħna ta' żgħażagħ li llum rarità konna sempliċement nħossu illi qed nistennew x'sa jiġri l-ħadd, x'sa jgħid il-ħadd ta' wara, x'sa jgħidilna li hemm bżonn u niftakar il-famużi kliem pajjiżek hija qed tisejjaħlek u dawk il-kliem jiena għadhom ġa qalbi, għadhom ġa moħħi u kienet il-xitla l-bidu s-sid tal-ispirazzjoni politika tiegħi għax Edi Fenekadami jiena bumilta hija hawnhekk ħdej ġigant tal-politika Maltija li bidlilna id-destin ta' ħajjitna. Użajt kull nitfa ta' enerġija li għaffadalli għaliex emmintu nemmen li dan huwa biss id-dmir tiegħi u xejn aktar. Fix-xhur ta' wara serva l 5 snin bħala President ta' Malta sal-2009 biex temm il-karriera fix-xena pubblika fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Sodisfatt bil-ħajja li għext u nirringrazzja lil kull min ħadem miegħi u għeni.